Bħala parti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali ta' Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum it-tlieta 16 ta' Lulju 2019 ninsab il-munxar Għawdex propju fil-garax blisem Rota biex nintervista lill-Karmenu Rotin ta' 78 sena biex ikellimna ftit dwar il-karettuni li ilu jibni u jisewwi għall-bosta snin. Jgħidulek tal-karettuni, minn fejn iwrittu dan il-laqam? Minn dejjem, missieri kien tal-karettuni, kien il-karettuni. U x'kemm kieku għandu żmien missierek mela? Kellu 71 ilu mill-lejti u għammejiet kamili. Kamilu mejjet? Mill-lejti u għan. Ewejt, ok. U ġifiri, inti sena li tibni u sew il-karetuni, iwritta minnant missierek mela, jiet li u xek? Kif? Minnant missierek iwritta din is-sena. Del għuri, u mill-leħriċt mill-skola, ma tanx mur skola. Intfajti ma missieri fil-garax. U beda jgħalmek kif tibni u sewi dawn il-karettuni, u xie? Ekku. Ajajt. Kol ma jgħabbadni kont namelu. Ajajt. Iġifiri minn mendu kon zaħir inti kont prova. Ejju. Ok. U qabel missierek kien hemm xi ħadd ieħor forsi nannu? Le. Missieri kien tgħallem ma xi wieħed kien jagħmel il-karettuni ma kienx imma mir-razza tagħna. Ajajt, kien jaħdem magħhom. U tiftakar forsi l-isem tiegħu jew ta' min jgħidulu? Le, ma tiftakarx, ajajt. Għax da kien żmien twil qabel iż-żewġ kien jaħdem miegħu. Fimtek. Ajajt. Ikollok xejn xogħol f'dan il-qasam tal-karettuni? Kif? Ikollok xejn xogħlek minn Għawdex u anke forsi minn Malta? Għal-bicċa kbira minn Malta, ikkoll għandi ħafna bħalissa. Eħe, jiġu ħafna il-Maltin? Ma ħafna Maltin, il-bicċa kbira. Mela probabli forsi Malta memx minn jaħdem il-karettuni? Naħseb, ma nafx. Oj, u Għawdex inti biss jew? Għawdex jien biss fada. Alright, ok. Fih proċestu il-nimmaġina biex tibni karettun, tista forsi tispjegalna fuq mbagħad iktar tard forsi torina kif? Dana tibda kif irrid ngħid. L-ewwel ma tagħmel tittagħmel dan il-buttun, ngħidulu l-buttun. Alright. Imbagħad li mażel, sammarhom ġo fiha. Iġifiri l-ewwel tibda mir-rota tal-karettun. Ejja. Alright. U tibda minn dan kollu jgħidulu buttun. Dan. Alright. Bat twaħħallu li mażel. X'jgħidula di? Li ma imażel. Ok. Imbagħad id-dawra ta' barra l-groban, gorbun dan ngħidulu. Gorbun. U ta' barra hawnhekk. U mbagħad il-ħadejtu. Alright. U memx jisem għal dil parti jew? Kif? Għal dil parti mbagħad hemm xi jisem ieħor jew? Għal hawnhekk biss gurbun. Għala. Alright, ok. U mbagħad wara r-rota jkun hemm xi proċess ikun hemm? Mbagħad wara r-rota il-biċċa kbira roti biss jagħmlu, mbagħad nagħmlu nibnulu x-xadba pereżempju ngħidula. Alright. Imma ix-xadba ħafna nies kapaċi jagħmluha, ir-roti. Allura jiġu l-aktar hawnhekk ar-roti. Bir-roti aha. Alright. U biex isewwu jiġu l-aktar jew biex jibnu r-rota mill-ġdid? Mit-tnej. Mit-tnej. Min isewwi, pereżempju dik, qed insew ir-ranġajnija. Alright. U dawn ġodda mill-bidu sal-aħħar. Ok. Hemmhekk x'tagħmel, tajn dik il-biċċa. Dik il-biċċa, din ir-rota naqa' kbira, ħanċeknula dil-biċċa. Lura jkollok bżonn tagħmel din l-linja ta' hawnhekk. Eżatt,
għall-imbat naturalment tajjara u l-monċot u l-gurbunja sal-saw, mux saw. Alright. U kull rota ta' kull karettun tkun indaqsi u inkella jgħidu l-ekku la la biex kolla tmur. differenti Kolla differenti, jgħidu kolla l-ekku. differenti Alright. Ora per esempio għambak memu Kolla tnejn tnejn qegħdin nara U din il-parti mbagħad din il-parti għal fejn ta' hawnhekk? Biex jidħol dan li semmejna l-gurbu. Dik il-parti jidħol dan ġofija. U din xejdu la din il-parti? Il-Monċot. Il-Monċot, ok. Għajet, tista torina kif twaħħa la kan? Jaw għantu l-bicċa xoħ. Għolda. Fil-kas xin naħilu da jibqa nizel saw. Ġifiri dik il-linja lek kamil, ta' biex unbat tkun tista. Jibqa nizel u naturalment ħat iċkien il-roda. Ekku. Unbat wara l-proċess kollu xin tlestija dil-parti, xie jkun jimis? Iċ-ċirku, il-ħadid. Iċ-ċirku, ċirku tal-ħadid. U wara ċirku unbat, hemm xi proċessi, jew? U wara ċirku. Kif irrid ngħid, tkun lesta wara. Tkun lesta. U tilhom hekk kif inirrota jew inkella tarmaħulhom il-karettum? Le, le, le. Nagħtihom kif inhi. Tagħtihom ir-rota kif inhi. Tajjeb. U x'kemm toħodlok żminek biex tagħmilha rota waħda? Jekk taħdem normali trid tiktar madwar ġimgħa jew xi ftit iktar. Madwar ġimgħa jew ftit iktar. U karettun b'mod sħiħ min jaf kemm joħodlok minn għal żmien. Jieħu iktar hu. Jieħu iktar, xi kemm taħseb kar. Jekk toqgħod għaxina għandi waħda, jekk toqgħod fuq biss triċċar biex tagħmlu. Triċċar biex tagħmlu. Jiġifieri jara kemm ikollok kuljum mela taħdem ikollok taħdem hawnhekk. Jumma. Sa kemm tifla. Sakseb ekku. Ekku. Għandha ħafna żmien is-sur bil-mod. Mhux hekk. U l-ewwel semmejtu li li tqabbad xi nar fhim minnhom biex tkompli biex imwaħħal iċ-ċirku. Dan iċ-ċirku nagħmlu iżgħar mir-rota. Issa dan biex jidħol fir-rota insaħnu inqabbad in-nar. U naturalment jikber il-ħadid. Inpoġġih fir-rota u x'kien nara li qedtu f'posta sewwa nerġa' nxarbu ħalli dik li kollu iżgħar mir-rota. Jistrinġija ngħidu aħna ngħidu. Mbagħad daqshekk ikun lest jew hemm xi ħaġa oħra wara. Ntaqablu biex nagħmlulu il-viti hekk. Kemm il-toqba trid tagħmel? Skont il-karettum? Skont il-karettum hawn roti fihom 12-il mażel. Allura f'dan il-każ 12-il toqba. Dan fihom 14 imagine. Allura 14 il-toqba. 14 il-toqba. U hemm anke 16 imagine. L-iktar b'16? L-iktar. L-iktar. U mbagħad wara li tlesti l-viti daqshekk jew fadal? Mbagħad meta tkun ġdida jkun fadal li waħli l-għadin ara. Dik x'jgħidula, kar? Dik ngħidula l-boxla.
Il-bosna. Biex il-fuq se edor fuqa. Edor fuqa. Mux fuq l-injam. Ekku. Umbat fadal xi ħaġa oħra jew? Lela tkollha stambat. Tkollha stambat tagħtiha lill-min ġie jixtriha. Alright, u x'għadda tuża kan biex tagħmel dawn ir-roti tal-karettuni u anke biex tibni l-karettuni. Għandi dik il-magna. X'għajdu la dik il-karettuni? Nisserraw naqta l-injam bija u ninġana. X'għajdu la dik il-magna kan? X'għajdu la hin? Lek għalik hija magna. Mhux magna. Għand nista' waħli la din ara. Biex naqta fit-tond bija. Dik x'inhi kan? Bħal dak jgħidulu l-banzol. Biex taqta dawn. Idin fit-tond. Ekku, allura kollok bżonn. Meta konna żgħar konna naqtewhom bl-idejn. Allora issa għandek il-magna naqra ħjar. Ma kienx hawn dawn l-elettriku. Ekku. Dak jingħad. U meta kien kont tagħmilha bl-idej, kont x'tip ta' għodda mela kontuża. Kontuża xi tip ta' għodda oħra mela qabel. Kint nuża makkandi wieħed, kint nuża s-sarrieq kienna ngħidulu l-munxar. Alright, tista' torijun. Aw ġew ijiet. Dan kien ara, dan biex taqta fit-tond bih. Mela qabel issa tuża il-magna, ma qabel kont tuża dan. U x'għedt inna jgħidulu? Il-munxar. Il-munxar, okej. U smajtek tgħid kont tuża ċ-ċana wkoll biex taqta'. Biex ninċanawhom biex ċ-ċana bl-idejn. Alright. U għandek tagħmilha hekk ukoll. Le, le. Qabel. Da żmien bdejk ninċana. Kollox bdejk, okej. U diħi ġviri għettina biex tamel dil parti għattont, u xek? Biex naqta u fettont din. Oj, imma ma tekx tuża? Le. Oj. Fid-dritt kellna, fid-dritt kuna ta' u bissarriq bħal dan. U laqas għadek tuża ġviri, lanqas? Nużax, ta' dan, nużax għax. Ħanajdlek, biex tagħmel rota baqa' fija ħafna xogħol bl-idejn. Alright. Oh, xorta. Ma tagħmilx kollox, ma tistax tagħmel kollox bil-magna. Ekku. U għandek xi għodda oħra li kont tuża jew għadek tuża? U llum pereżempju għandi daw. Hemm il-brejs hemm. Dak x'tagħmel bih mela? Biex ittaqa' bil-ħadid. U l-bqija kollox jiġifieri b'dawk it-tliet magni tuża. Imbagħad għandi t-torn ukoll biex. X'inhu huwa? T-torn biex nintronjaw il-buttun. Okej. Hawnhekk hija tkar. Dak nista' waħlu mal-magna wkoll hija ta' wara. Llum il-ġurnata mela sir twaħlu mal-magna. Aha. Dik il-magna waħal. Twaħħal dak. Naqla ħaġa waħħal oħra. U qabel ġifieri kont tużaħ mingħajr magna. Jew dejjem bil-magna. Qabel. Qabel meta kont tuża iktar idejk biex tagħmel ir-roti. Qabel hekk lek ma biex kien hawn dawn l-elettriku. Alright, okej. Kien kollox bl-idejn. Biex kien jagħmel dal-bottum is-siri kellu rota kbira. Jien indawwar. Biċċinga, rota oħra żgħira kien mbagħad naturalment iddur iktar u kien joqgħod jagħmel. Intom ukoll għamiltuha daw ir-roti intom kont uħdimtuhom. U fuq dik mela tista' tispjegalna fuq dik biex tagħmel il-bottun li jgħatli. Aha. Din. Dan. Impoġġi fil-magna. U waħħal il-bottun għawara. U mbagħad issir dil-parti. Imbagħad il-bottun. Ok.
Iġifiri jisu kull parti mir-rota dejjem qed tuża kważi magna differenti kif qed nifhem. Iva, iva. Da żgur. Per eżempju dik għall-bottom. Dejjem biex nissirra. Għal xiex din? Biex tissirra waħli l-assiga. U x'għajdula di hemm m'għandix is-sir. Dik biex tissirra. Aha. U liema parti tissirra? Per eżempju dawna kollha tissirru. Imbagħad għandna oħra biex jittaqab. X'għajdula li ttaqab? Jew m'għandix is-sir. Lex ġili semmili l-ismijiet. Jekk ikollha isem għajdli. Jekk trid. Illa, ma għandix isem. Ittaqab biha u ttaqab liema parti. Per eżempju dawn trid ittaqabu munkwa. Tal-viti. Daw. Dawn, ara. Biex ikunu jistgħu jidħlu hemm. Trid ittaqabu. Biex ikunu jistgħu jidħlu hemmhekk. U bliema magna dewk ittaqabu. Hemm qiegħda ġewwa. Ojk. Hemm ġewwa qiegħda. Orajt. Biex tidħol bil-kamera. Dawk li tuża di għandek xi għodda oħra jew. X'għandi għandi l-kompass per eżempju. X'inhu? Il-kompass biex. Biex dak għalfej tuża. Biex, Għalfej tuża il-kompass. Dak hekk kara. Biex ir-rota tiġi tonda hu. Okej. Nimmarkom kollha. Bħal ma mmarkajthom hawn diġà. Jiġifieri qabel taqta' daw il-linji mela tara li bil-kumpass taqbel naħseb. Da żgur irrid nagħmilhom bil-kumpass. Inti bnejtu dak jew? Iva. Ukoll? Kellu wieħed missieri imma kien issewwes u kelli nagħmel ieħor. Għandek xi ħaġa oħra xi żżid Karmin. Li tiftakar għidilna. Li tiftakar għidilna. X'għażid, x'int tagħmel ir-roti tibda tibni x-xadba. Meta f'dak il-każ ma x-xadba ħafna minnhom jagħmluha huma. Jiġifieri minn ix-xogħol tax-xadba iktar naqas mela għax iktar faċli biex tagħmilha. Iktar ħafna nies kapaċi jagħmlu x-xadba. Mela kif tinbena di x-xadba? Ah? Kif tinbena x-xadba? Kif tinbena? Ikollok il-fus naturalment. Titwaħlu fir-roti u tibda taqta' dawn il-lasti tirranġhom u mbagħad tkompli taqta' dawn u taqta' kollox. U daw x'jgħidu? Dawk id-dlajja dala. U dawn għalfej kar? Dak il-bej maż-żiemel kien ikollha. Iddik ma sidira. Ma nafx jgħidula, ma jgħidula xi ħaġa. U jibqa' seħer bil-ħabel u kien jaqbad ma' dawn biex jibed il-karettu. U daw x'jgħidula? Dawk ħolo. U hawnhekk dawn naħseb importanti. Il-krik dak. X'jgħidula? Il-break proprju, ma aħna nsammuh il-krik. Il-krik. U d'għalfejn ħabba s-support ta'. Per eżempju, kun nizef nizla u jkun mabbi, il-bima.
باش نقولو اكثر. يربط لها دانا البريك او بحال بريك بالضبط. ومن بعد هناك ديل بارتي ديك باش تقبط الروت انا ماج الروت ايوا الفوز داك الفوز سميت للاول وديك وكل باش تقبط مال ديك باش اكل بحال غانش ويبوجي فوق البيمة ما واحد باش يبوجي فوق البيمة ودان من بعد باش البيمة تجبت الكارتون اوكي او شهات من تال فاميليا اليوم هاي ريكومبليت السنة شكلي كوزين تبس بدل لا حسرة لتنتلي لا لا ما تبروفاش تعلم الشهات نبروفو تبروفو ما نقرا تريت باتنسيا او مش بالباتنسيا دانا ريت يجي ويبدا يهدمه وبش يتعلم اما ما تفاتي يا امام هات والمخمور نيتين وشولتا باتنسيا كبيرة خافنا خافنا خافنا